It-tnedija tad-dokument qabel il-baġit tal-2020 bit-tema A Balanced Economy, a Sustainable Society maħruġa mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista ġab miegħu reazzjoni pożittiva mill-imsieħba soċjali. Josef Vella, kap eżekuttiv tal-UʿM Voice of the Workers, elenka numru ta' proposti fid-dokument li jur kif l-Oppożizzjoni tat widen għal dak li jisħu l-unions. Hemm sensiela wkoll ta' proposti relatati mad-dinja tax-xogħol, kemm dak li huma benefiċċji biex ngħixu ħajja ta' kwalità aħjar fejn jidħol l-użu ta' sick leave mal-ġenituri għat-tfal tagħhom, ukoll fuq semmejna wkoll fuq it-taxxa tal-overtime tal-ħaddiema. Il-proposti msemmija jittrattaw li kull sara jew xogħol part-time jiġu ntaxxati sa massimu ta' 10% u li sick leave li ma jintużax mill-ġenituri fl-aħħar 6 snin għandu jintuża f'każ ta' mart fil-familja. Għalhekk, l-appell lill-Gvern biex ifittex jadotta dawn il-proposti fil-baġit li jmiss għal ġid tal-ħaddiema, il-pensjonanti, l-istudenti u l-familji tagħhom. Tajjeb li issa ħanajtek mhux l-Oppożizzjoni biss tisma', però tajjeb li fl-aħħar mill-aħħar jisma' l-Gvern ħalli nimplementaw dawn il-proposti, bibqgħux proposti fuq il-karta ma jekk Gvern jagħti widen għal dawn il-proposti li ġejjin mill-imsieħba soċjali mill-partiti politiċi tajjeb kunu nistgħu ndawruhom f'xi ħaġa reali ħalli jgawdu s-soċjetà tagħna, ħaddiema tagħna, pensjonanti tagħna, familji tagħna u żgħażagħ tagħna. Intant, il-Viċi President tal-GRTU, Filip Fenek, faħħar l-impenn tal-Oppożizzjoni li tara li jissaħħu is-servizzi li joffri l-Istat li l-koll m'għandhomx biżżejjed riżorsi allokati biex ilaħqu mad-domandi għolja f'bosta perjodi tas-sena. Xi ħaġa li nnotajna dokumenti hija illi l-ispiża l-cost base tal-Gvern kibret. Hemm support services oħrajn illi lura mhumiex qegħdin ilaħqu mal-kobor fl-ekonomija. Per esempio, jidher li l-pulizija huma stressjati, għandek l-isptar ukoll, għandek il-cleansing u maintenance, u dawn huma importanti ħafna biex inkunu nistgħu nlaħqu mad-domanda li hemm fit-tkabbir fl-ekonomija. Fenek elenka bosta problemi li qed jaffaċċjaw in-negozji żgħar u li jeħtieġ li l-Gvern jindirizza serjament fil-baġit li jmiss. U qed isemmi l-kirjiet għoljin immens li qed jaffaċċjaw l-impjegati, il-problemi biex in-negozji jsibu ħaddiema Maltin u barranin imħarġa fis-setturi rispettivi u b'kont bankari personali f'Malta u l-prodotti importati bil-baħar li mhux dejjem jitħallsu taxxi dovuti. Ma tanqos ukoll il-kwistjoni li qed teskala bla kontroll ta' traffiku li qed ħarbat il-loġistika tan-negozji u tqassim tax-xogħol. Li qed idumu iktar fit-traffiku allura mhux qed idaħħlu biżżejjed items għal-ġurnata u l-kost li qed jitlaw wkoll fil-fuel, jiġifieri dak li inti kont tagħmel qabel f'ġurnata, illum ġieli tittamlu f'jumej u anke iktar.